L-Università ta' Malta permezz tal-Grupp tar-Riċerka tal-Oċeanografija Fiżika nieda sistemi ta' radar ta' frekwenza għolja li bjom se jkunu qed juru s-sitwazzjoni kurrenti tal-kurrenti tal-ibħra Maltin. Ennihom biex nibnu stazzjonijiet fl-erja fil-portijiet biex nagħtuhom informazzjoni diretta u dan huwa l-qofol ta' dal-proġett li qed nużaw teknoloġija biex id-dejta nwasluha dak il-ħin. Ħalli l-Harbour Master jara dak il-ħin u juża fl-operat tiegħu. Imma anki fuq smoħra bħal pereżempju tniġġis fil-baħar, speċjalment minn żejt u oil spills. F'konferenza stampa bis-swit wieħed mir-radars li ġew impoġġija f'Arlabsi, il-kap eżekuttiv ta' Transport Malta spjega li dan it-tagħmir se mhux ftit lill-kaptan tal-ports fil-ħidma tiegħu biex jinnavigaw il-vapuri kbar fil-portijiet. Is-Sur Peter Paul Colero, id-direttur tal-Operat tal-Protezzjoni Ċivili, spjega wkoll li dan it-tagħmir se jkun qed jagħti informazzjoni siwja lid-Dipartiment fil-ħidma bħal dak ta' tfittix u salvataġġ u anke f'inċidenti ta' tixrid taż-żejt. Il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia faħħar dan il-proġett importanti u l-kollaborazzjoni bejn il-Ministeru, l-ERA u l-Università ta' Malta u spjega li tali data xjentifika hija meħtieġa biex jiġu iffurmati deċiżjonijiet politiċi dwar kwistjonijiet ambjentali. Huwa qal li l-ambjent tal-baħar huwa partikolarment sinifikanti għall-Gżejjer tagħna hekk kif is-settur tal-ekonomija blu jammonta għal 15% tal-ekonomija Maltija u jiġġenera madwar 27,000 impjieg. Apparti minn hekk tgħinna wkoll fejn jitlu pereżempju t-tibdil fil-klima għaliex diġà qegħdin jesploraw diversi riċerki dwar pereżempju wave energy, qed nitkellmu dwar solar wind farms ukoll li jikkumplementaw il-pjan tagħna biex nilħqu il-miri tagħna tal-2030 imma wkoll ekonomija b'żero karbonju sal-2050. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi spjega li l-proġett sar permezz ta' investiment ta' 2,5 miljun euro ta' fondi Ewropej għall-iżvilupp reġjonali. Dan huwa investiment importanti li permezz tiegħu se tkompli tissaħħaħ ir-riċerka, riċerka li minna kif rajna bil-preżentazzjonijiet li saru llum qed jagħti data importanti ferm, data illi fuqha nistgħu nkomplu nieħdu d-deċiżjonijiet. Preżenti wkoll għal din it-tnedija kien hemm ir-rettur tal-Università, il-Professur Alfred Vella, li rringrazzja lill professjonisti kollha li jaħdmu fih dan l-Università li permezz ta' diversi studji li qed jagħmlu qed jagħtu assistenza u jkunu strumentali fl-iżvilupp ta' servizzi essenzjali ġodda.